Jekk hawn weda li issa l-Partit Laburista ilu jwiet 12-il sena hija it-trakka tal-karozzi. U f'xi waqtiet il-Midja Laburista terġa' taqla l-istorja u tixħet il-bżar fil-għajn fejn din id-darba iddeskrivit il-ħidma fuq il-kwart ta' mil bħala trakka. Posta kienu dawk illi fuq il-midja soċjali staqsew fejn hi trakka mweda u għalfejn qed ikomplu jiżżufjettaw bin-nies biex idendlu l-karrotta u jimmanipulaw lill-poplu. Aktar kmieni din is-sena d-dilettanti tal-karozzi staqsew għalfejn ix-xogħol kien totalment wieqaf biex issa il-Midja Laburista qed tiftaħar illi beda x-xogħol fuq il-kwart ta' mil illi diġà kellhom id-dilettanti iżda fuq it-trakka silenzju assolut. It-trakka ilha tiġi mwieda mill-Gvern Laburista għal numru ta' snin sa mill-elezzjonijiet tal-2013 u l-2017 ta' tmexxija ta' Joseph Muscat. Fl-2021 kien żvelat li sa Mejju tal-2022 kellha titlesta l-ewwel fażi pjanata fuq dan il-proġett. Dan fil-waqt illi wara Mejju tal-istess sena kien pjanat illi jibda x-xogħol fuq is-circuit track. Madankollu f'Ġunju tal-2025 aktar minn 3 snin wara għad m'hemm xejn miftuħ. 3 snin ilu kellhom ilestu l-ewwel fażi l-istrippa tan-nofs mil li kellha titlesta l-2023 sentejn ilu bit-trakka tal-motorsports tkun kompluta fix-xhur bikrin tas-sena tal-2024 imwiegħda illi kellha titlesta sen ilu. Tieni trakka illi kellu jkollha 12-il dawra b'6 lejn ix-xellug u 6 lejn il-lemin, 472 metru ta' start-finish straight, kompluta, paddock, tribunijiet u toroq ta' aċċess minkejja dawn il-wedit kollha. Is-Super One fl-aħħar jiem iddeskriva x-xogħol fuq il-kwart ta' mil bħala trakka. Fid-dawl ta' dan il-qerq mill-Midja Laburista bosta persuni esprimew id-disappunt u r-rabja tagħhom lejn gvern il qed jitħaq bihom għaliex din mhux it-trakka illi ġiet imwiegħda lid-dilettanti tal-motorsport.